ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tok tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Oliver u l-mużika fil-wiet. Sabiħ jidher dan. Ħanaraw. Oqgħodu bil-għaqal. Julian, inti l-kbir, ħuħsib ħuk. Dan kien l-aħħar kliem tal-papa minn wara r-rixtellu hekk kif wassal lis-subien ir-razzett tan-nannu. Tieħux ħsiebhom Simon, qallu n-nannu fil-waqt li daħħal it-tfal il-ġewwa għall-ġurnata tas-soltu. Julian qeleb għajnejh għall-kliem tal-papa. Dejjem hekk, irid jieħu ħsieb lil ħuh. Xogħol żejjed, x'nervi jaqbduh. Minn mindu l-papa beda jaħdem nhar ta' Sibt ukoll, Oliver u Julian kienu jqattaw ġurnata hawn ma' nannu Philip. Għall-kontrarju ta' Julian, li jieħu gost jagħmel affarijiet differenti, Oliver iħossu aktar komdu fir-rutina normali. Għall-bidu li bdew jiġu, Oliver ma kienx ikun is-soltu tiegħu. Issa li dara jiġi r-razzett, Oliver joqgħod idur mal-annimali. Iħobb ikellimhom minn taħt l-ilsien, għax Oliver taf ftit kliem u kultant imisshom bil-mod jew joqgħod jagħtihom xi jieklu. Inkella kien idur fil-vojt jew jimxi bil-qabża b'xi żewġ qamħiet f'idu u jkanta. U jkanta ta' kant mill-isbaħ, kant ta' kull kwalità, ta' kull żmien u ta' ħafna kantanti differenti. Ma jiqafx ikanta. Isek radju, ġieli kkummenta Julian b'nofs daħqa. Iżda rid jammetti li hu iż-żgħir kellu talent għall-mużika. Apparti li kien intonat, għall-kontrarju ta' Julian li kien jistona waħda u sew, Oliver lanqas kien jilħaq jisma' nota ta' mużika d-doq. Kien iwaqqaf widnejh u jisma' b'attenzjoni kbira. Imbagħad, f'kemm ili ngħidlek tisimgħu jħammem il-melodija, jew saħansitra jkanta diska bil-lirika b'kollox. Kemm hu bravu dan. Għalkemm Julian toġbu l-mużika, l-iktar li jħobb jilgħab bil-ballun. Jagħmel il-manuvri bħal plejers tal-futbol famużi, iqabbes il-ballun b'saqaħ jew jimmiraħ lejn xi kantuniera daqs li kieku qed jiskurja f'xi lasta ġo stadium kbir. Illum, bħal dejjem, Julian qatt jagħti daqqatit lin-nannu Philip fix-xogħol tar-razzett. Telqu lin-naċ u l-mos jimirħu fl-għalqa biex jieklu l-ħaxix u għadu jnatfulhom. Wara ħallew munselsilla ħdejn il-grata tad-debba. Aktar tard, Julian mar jittawal lill-Oliver biex jara li kollox sew. Hemm kien ħdejn Rita d-debba. Kien qed jara tikol u kien qiegħed ikanta. Jien qed nisma' sew, staqsa Julian. Oliver kien qed ikanta d-diska li semgħu dakinhar għall-ewwel darba fil-karozza huma ġejjin ir-razzett. Issimgħux diska ġdida ħarġet kemm sabiħa, kien qalilhom il-papa iktar kmieni. Oliver insista li jerġgħu jisimgħu eżatt wara l-spiċċat u l-papa semmaħħilhom għat-tieni darba. Dan kien biżżejjed biex Oliver tallimha bl-amment. Qed nisma' xi mużika. Żgur mhux Oliver, naħseb ġejjar.